Min hu il-Papa Ljun 14? Fi żmien meta l-aħbarijiet huma mimlin konflitti, firdiet u inċertezzi, aħna nsibu ruħna nistaqsu fejn hi l-paċi? Qed ngħixu f'dinja li titkarrab għall-paċi. U għandha bżonn ta' min iġib il-paċi, persuni li jisimgħu, jaqdu u jmexxu b'umiltà. U propju dan hu li d-dinja rċiviet meta Robert Francis Prevost sar il-Papa Ljun 14. Twilet Chicago fl-1955, familja kattolika devota. Sa minn età żgħira, Robert ħass sejħa qawwija biex jaqdi bħala saċerdot. Ta' 21 sena mexa fuq dik is-sejħa u daħal patri fl-Ordni ta' Sant Wistin. Bħal Sant Wistin fittex il-verità u bena il-komunità. Din it-tiftixa ħadditu Ruma fejn studja l-liġi kanonika u imbagħad il-Peru fejn fl-2015 ġie maħtur isqof ta' Chiclayo, belt attiva fit-tramuntana tal-Peru. Hemm sar magħruf mhux biss bħala isqof, imma bħala raj veru, moti għal ħidma missjonarja, jaqdi n-nies b'modrija u umiltà. Fl-2023 ġie maħtur mill-Papa Franġisku bħala prefett tad-Dikasteru għall-Isfijiet. Id-Dikasteru għall-Isfijiet huwa tim speċjali li jgħin lill-Papa jażel isfijiet tajba biex jaqdu bħala mexxejja għall-Knisja. Dawn l-isfijiet jgħinu biex jieħdu ħsieb kif imiss ta' gruppi ta' parroċċi fi bliet u reġjuni differenti mad-dinja. Fit-tmiem konklavi ta' jumejn, fit-8 ta' Mejju 2025, il-Kardinal Robert Prevost ġie elett bħala l-267 kap tal-Knisja Kattolika. U qed jikteb l-istorja bħala l-ewwel Papa Amerikan u Peruvjan. Meta staqsewh x'isem rid jieħu, għażel il-Ljun 14. Dan b'sens ta' qima lejn il-Papa Ljun 13 u sinjal li jixtieq ikompli l-istess missjoni